naħbilhom xi tnejn biex isibuhom matul ġurnatek. Tkun surprise. Sew jinsowhom hemm u jimmuffaw jew ma nafx. Kim, femna naqra xabu. Mela, hawnhekk huwa fejn jaħdmu l-impjegati, hawnhekk aħna m'għandniex uffiċini. Għandna kunċett ta' hot desking, Open plan kbir. open plan ħatte, ġifieri qas il-managers, qas id-diretturi, CEO biss għandha l-uffiċċju tagħha, l-bqija u CEO tkun ħafna magħna anyway. Ġifieri hawnhekk kulħadd jaħdem u nanka niċċaqalqu ġifieri ħadd m'għandu d-desk il-mejda tiegħu fissa. U hekk naħseb issir taf il-kulħadd u xek. Ewa sabiħa inti fil-verità meta tkun qed taħdem ġo tim, wara qed taħdem ma' tim, ma tinsa li inti qed taħdem f'kumpanija u anka tara l-perspettiva ta' nies differenti ġiri sabiħ. Jien pereżempju kull nhar ta' tnejn naħdem level 5 u ġiqgħu l-pija tal-jiem naħdem hawnhekk hawn level 6. Għandek ma fil. Għax ħaqek ukoll. Ħankomplu. Tkissirlek id-dita kollha, imma werti tisma' minni żgur. Rilek taf waħda moqġu. Break żgħir mitqassim għaw fejn qegħdin. Kantin x'inhu da? Ekku hawnhekk huwa kantin, niġu nieħdu biskuttin hawnhekk. Huwa spazju anke nużaw anke meta jkollna forsi xi konferenzi u workshops, eċetera, u dan l-ispazju dalwaqt ħajinbidel. Għaliex palissa għandna kompetizzjoni anke biex noħorġu b'isem ġdid u ħajkun refurbish, ġifieri anke ħajkonna jisu games room, l-idea wkoll quddiem li konna xi salad bar u xi kafeterja, ġifieri palissa u ħafna idejat. U l-impjegati stess qed joħorġu bil-format u l-isem u dawn l-affarijiet. Viva, l-impjegati nżommhom daqsxejn involved ħalli jkun hemm daqsxejn żied eċitamentu. Tara sanduqulkom il-kafe, għandna nekkux tajjeb ukoll. Dak tijak li l-jum. Sorry, English. Lion is yours or? Yes, ours. Kim, qegħdin fuq kaxxa bil-qiegħda, ma del kaxxa vera xi ħaġa speċjali x'inhi. Iva, din hija time capsule. Semminna naqra. Iva, din hija kaxxa. L-inizjattiva ħarġet kienet is-sena l-oħra u saqsejna l-impjegati t-teams kollha li jaħdmu hawnhekk biex jitfgħu xi ħaġa tiġi s-siljata u fi-2027 terġa' tinfetaħ. U l-punt huwa li forsi tfajna affarijiet li qed nimmaġinaw li sa 2027 ma jkunux qed jeżistu iżjed. Biżgħu aħna tfajna niftakar tim tiegħi pendrive għax qed nimmaġinaw li 2027 pendrives. Naħseb Kollox cloudu. min jaf u l-teknoloġija anke tal-mobiles kif fejn ħadd tmut. Ekku. Imma xi ħaġa tal-ġen, ġifieri din tinfetaħ Biss fi-2027. disa snin oħra diġà għaddit sena, mhux hekk. Ekku, diġà għaddit sena. Interessanti ħafna. Inkomplu d-dawra tagħna. Kont minna li l-Vodafone javvanzaw future. Nasab xi time capsule l-oħra di. Baqanna xi ftit ma rnexxinniex inneħħuhom, forsi hawn xi Dubju ta' jittieħdu żgur. taħseb għax għasu sew jinħlew għalhekk. Għal-ħellu m'hawnx problemi. Isma' nistgħu ngħidu tekju tara u ħafna oħrajn jieħdu ħafna paċenzja bina You're wkoll. welcome. Minn qalbna, minn qalbna. Grazzi ħafna u dik kienet id-dawra tagħna fl-uffiċini, nispera li xi ħin jiġi xi ħadd u Għal-ħellu m'hawnx problemi. Għandu l-ġuħ. ciao. Maruf għalek. Takilhom.